L-unika persuna li għadha tiddefendi l-proġett tal-Electrogas illum huwa l-Prim Ministru Robert Abela sostna dan id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata flimkien mad-deputati David Tejk u Karol Aquilina fejn fakkar illi wara li l-eks Ministru Konrad Mizzi għażel li ma jidirx quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex iwieġeb għal emilu u ċar illi Mizzi lanqas jirrispetta l-votanti li eleġġewh fil-Parlament. U ma nsistew li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet tal-inqas tistenna li jkun hemm kundanna ċara min-naħa tal-Gvern ta' Abela wara l-imġiba ta' Konrad Mizzi. Iżda din baqgħet ma waslitx. Nafiddaw ukoll tal-aħħar żviluppi fejn il-ġurnal Times of Malta żvela illi meta kien Ministru Konrad Mizzi għadda informazzjoni sensittiva lin negozjant Jorgen Fenek sabiex dan tal-aħħar ikollu vantaġġ fuq proġetti tal-Gvern. Għalaqstant il-Partit Nazzjonalista appella lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa sabiex jieħu azzjoni immedjata. Dan fil-waqt illi Beppe Fenekadami insista illi il-korruzzjoni qed inħallsu għalija kull wieħed u waħda minnha. Qegħdin jinsterqu il-miljuni, liema miljuni setgħu jintużaw biex ħajtek tkun aħjar. Biex il-ħajja tal-poplu tkun aħjar, biex il-ħajja tal-anzjani tkun aħjar, biex il-pagi tat-teachers ikunu aħjar, biex il-pagi tan-nurses ikunu aħjar. Id-Deputat Karol Aquilina saħa illi preżentament il-Partit Laburista jinsab ostaġġ ta' Konrad Mizzi għaliex jekk jirfsulu l-kallijiet jikxfilhom għawwarhom u insista illi f'dan il-pajjiż ma tistax tibqa' tirrenja l-impunità u l-istituzzjonijiet m'għandhom iħarsu lejn wiċħat. Aħna bħala-Oppożizzjoni nistennew il-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ma jħarsu lej wiċċ ħadd. L-istituzzjoni ta' pajjiżna għandhom jieħdu azzjoni, għandhom jaraw illi Konrad Mizzi jiffaċċa il-ġustizzja u jsir magħruf dak li kienet jagħmel matul l-aħħar 8 snin. Il-Deputat Nazzjonalista David Tejk qal li l-Partit Laburista jrid ibellaħħa lill-poplu illi Konrad Mizzi huwa xi ħaġa tal-passat. Madankollu l-verità hi li kull wieħed u waħda minna għadna nħallsu għal korruzzjoni tal-Electrogas sal-lum il-ġurnata mhux għal din biss iżda anke għax-xiri tal-irdieden tar-riħ fil-Montenegro. Ftehim li sewa lil Malta 7 miljun euro aktar milli kien xtrom sieħeb Konrad Mizzi Jorgen Fenek ftit tal-jiem qabel. Sakemm il-Gvern verament jinvestiga id-deal tal-Electrogas, sakemm il-Gvern verament jaċċetta pereżempju li jkun hemm inkjesta pubblika fuq l-Electrogas, pajjiżna ħajjibqa' jiġi ibbiljat, jiġi mġieli ħallas iżjed għad-dawl u fl-aħħar mill-aħħar dan il-kont tad-dawl inħallsu ħaħna. Francesco Catania, Net News.